Il-poplu għadu qed jinżamm fl-għama jekk l-eks Prim Ministru Joseph Muscat issejjaħx l-investigazzjoni jiem wara li gazzetta lokali żvelat kif dan eluf ta' ewro f'konsulenzi minn kumpanija Żvizzera li rċeviet miljuni mingħand Steward Healthcare waqt li kien qed jgħaddi għandhom id-deal tal-isptarijiet mingħand Global Healthcare. Għal daqstant il-kap tal-Partit Nazzjonalista Grech sejjaħ lill-Kummissarju tal-Pulizija biex jinforma lill-poplu la darba bħala istituzzjoni li timmerita rispett il-korp tal-Pulizija għandu jserraħ ras kulħadd li mhijiex il-ħuta żgħira biss li tinqabad u tkun investigata. Din hija sejħa fuq il-Kummissarju tal-Pulizija biex jinforma lill-pubbliku Malti x'qiegħed jagħmel u x'mhux qiegħed jagħmel għaliex huwa obbligu tiegħu li bħala istituzzjoni importanti fil-pajjiż li timmerita rispett ikun qiegħed hemmhekk biex il-poplu Malti jserraħ rasu li mhijiex biss il-ħuta żgħira illi tinqabad imma anke l-ħuta kbira, anke l-politiku. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li ma jistax ikun li l-politiku jibqa' jaħrab il-ġustizzja u mhux biżżejjed li ngħidu li eks Prim Ministru għandu l-obbligu li jwieġeb għax l-istituzzjonijiet għandhom jitħallew jaħdmu. Ma jistax ikun illi il-politiku jibqa' jaħrab il-ġustizzja. Mhux biżżejjed illi ngħidu illi eks Prim Ministru għandu obbligi illi jrid iwieġeb. Imma jrid ikun imbagħad il-Kummissarju, jrid ikun l-istituzzjonijiet illi tassew jaħdmu u li ħadd lanqas il-Prim Ministru ma jżommhom lura milli jaħdmu. Grech qal li min-naħa l-oħra il-politiku għandu jagħmel dak li hu sewwa biex isem pajjiżna jerġa' jieħu r-rispett li dejjem kellu. Il-ħadd li għadda l-gazzetta Sunday Times of Malta żvelat li Muscat tħallas total ta' 60,000 euro. Bl-ewwel ħlas saħansitra sar xarejn biss wara li riżenja minn Prim Ministru.